Raġel ta' 34 sena minn Bormla inżamm arrestat wara li allegatament kienet jitraffika droga fid-daħla tal-Belt waqt li kienet ibbieħ il-kotba. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-pulizija ilha segwi lill-akkużat u raġel ieħor fuq l-imputat instabu 3 qratas b'sustanza eroina fil-kartira, filwaqt li fil-van tiegħu instabu 21 qartas b'sustanza eroina. L-avukat tal-għajnuna legali Graziella Tanti talbet għal ħelsien mill-arrest minħabba li r-raġel għandu residenza fissa, iżda l-prosekuzzjoni ma qablitx minħabba l-ammont kbir li nstab ta' drogi. Ir-raġel li jinsab f'siġġu tar-roti wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Il-Maġistrat Gabriella Vella ma laqatx it-talba l-ħelsien mill-arrest u talbet lid-direttur tal-ħabs biex jingħata l-attenzjoni meħtieġa minħabba l-kundizzjoni ta' saħħtu. Indjan ta' 27 sena li qotl imsida ingħata sentenza ta' 7 xhur ħabs sospiżi għal sena wara li seraq basket minn ġo karozza. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat kif il-ġimgħa daħal rapport għand il-pulizija li raġel saraq basket minn ġo karozza fi triq il-Gandofli f'San Pawl il-Baħar. L-ispettur qal kif wara investigazzjonijiet li saru, ir-raġel instab viċin il-karozza. Id-difiża qalet li l-imputat għandu jingħata sentenza sospiża hekk kif dan ammetta mal-ewwel u kopera mal-pulizija. L-imputat wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih.